Il-miżuri li daħħal il-Gvern fl-aħħar snin fosthom il-garanzija għaż-żgħażagħ qed ikomplu jħallu l-frott mixtieq. ċifri tal-Eurostat juru li matul l-2017 Malta kellha r-raba' l-inqas rata ta' żgħażagħ jaħdmu li kienu f'riskju ta' faqar fost 28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li matul l-2017 11% taż-żgħażagħ Ewropej ta' bejn 18 u l-24 sena kienu qegħdin jgħixu f'riskju ta' faqar. Ir-rata f'Malta kienet ta' ftit aktar minn 5%, jiġifieri n-nofs tal-medja Ewropea. L-ogħla rata ta' żgħażagħ li kienu jaħdmu kienu f'riskju ta' faqar fl-2017 ġiet irreġistrata fir-Rumanija b'aktar minn 28%, isegwuhom iż-żgħażagħ fil-Lussemburgu b'20% u ż-żgħażagħ Daniżi u Spanjoli b'19%. L-uniċi pajjiżi li kellhom rata inqas minn ta' Malta kienu l-Finlandja bi ftit aktar minn 4%, l-Slovakkja bi 3.8% u r-Repubblika Ċeka b'1.5%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.